Il-mara tal-Prim Ministru iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat marret il-Bahamas biex tirċievi premju fil-filantropija bil-poplu Malti Wawċi iħallas l-ispejjeż tas-safra f'dik li ġiet deskritta bħala mawra privata minn kelliem mal-Gvern. The Times of Malta żvelat li kelliem mal-Prim Ministru qal li l-Gvern ħallas 2,550 euro biex Michelle Muscat marret għaċ-ċerimonja fil-kapitali tal-Bahamas. Ir-raġuni li natat min-naħa tal-Gvern dwar għalfejn kien il-poplu Malti li ħallas għal dan il-vjaġġ, il-kelliem mal-Gvern qal li t-titjira ta' din il-mawra privata biss tħallset mill-fond pubbliku għax il-mara tal-Prim Ministru. Minkejja li Michelle Muscat ma tokkupa l-ebda karika fil-Gvern, il-premju li ntrebaħ fil-Bahamas ġie komunikat mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dwar dan, il-kelliem mal-Gvern qal li din l-istqarrija ħarġet b'mod uffiċjali mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru għax Michelle Muscat il-mara tal-Prim Ministru.